Bdiewa raħħala u anke entitajiet mhux governattivi se jkunu jistgħu jibbenefikaw minn fondi Ewropej li jammontaw għal 12 miljun euro. Is-Segretarju Parlamentari għal Fondi Ewropej Ian Borg ħabbar din il-miżura taħt il-Programm tal-Iżvilupp Rurali u li għandha lan li tilħaq miri agroambjentali klimatiċi. Fi kliem sempliċi, il-fondi għandhom jintużaw biex jittejjeb il-pajsaġġ Malti. Ħafna drabi bdew ir-raħala li ta' kuljum jaħdmu l-għaliq u l-irċiet tagħhom iħallu dawn l-interventi għall-aħħar. Ovvjament mingħajr ma tagħtu tort il-ħadd għaliex forsi huma l-inqas elementi produttivi, però huma n-nies li verament jissalvagwardjaw ta' kuljum il-widien, l-art fertili tal-pajjiż u allura rridu ngħinuhom. Borg spjega kif huwa mistenni li madwar 600 persuna jew entità tibbenefika minn dawn il-fondi b'appoġġ li jista' jilħaq massimu ta' 150,000 euro b'għajnuna minima ta' 50%. Fost il-proġetti li se jkunu ikkonsidrati hemm ir-restawr ta' modijiet, konservazzjoni tal-ħamrija u maniġjar tal-ilma. Kenneth Cicluna, direttur fih dan id-diviżjoni għal fondi u programmi, spjega kif minn dawn il-proġetti mhux se jgawdi biss il-bidwi. Nafu li pereżempju bħal ħitan tas sejjieħ ħafna biodiversità li tgħix hemmhekk, allura dak l-intervent tal-bidwi se jkun qed igawdi wkoll il-biodiversità. Barra milli jgawdi il-bidwi u l-biodiversità, se ngawdu wkoll is-soċjetà ġenerali għaliex ovvjament aħna nieħdu pjaċir li naraw meta tkun għaddej minn żoni rurali tara li r-raba u l-ħitan ikunu miżmumin tajjeb. Dawk interessati qed jingħataw perjodu ta' xarejn biex jagħmlu l-preparamenti meħtieġa. Bl-ewwel applikazzjonijiet jintlaqgħu fl-ewwel ġimgħat ta' Diċembru. Hemm bord indipendenti li ħajevalwa dawn is-sottomissjonijiet u mbagħad ovvjament jinħarġu riżultati fuq kriterji li diġà huma stabbiliti, jiġifieri l-kriterji tal-għażla mhux se jfinthom il-bord, il-kriterji qegħdin fuq il-website tagħna. Jiġifieri l-proċess ħajkun trasparenti kemm jista' jkun possibbli. Kien spjegat kif dawn it-12 miljun euro minn fondi Ewropej jikkomplementaw żewġ skemi maħruġa iktar kmieni din is-sena b'allokazzjoni separata ta' 18 miljun euro għal bdiewa li jaħdmu l-art tagħhom b'metodi li jirrispettaw l-ambjent.